L-Europarlamentari Laburista Thomas Bajjada nieda inizjattiva ta' aċċess għall-ilma ta' xorb xejn għal pubbliku fiż-Żuriq. Dan bħala parti mill-ħidma kontinwa tiegħu f'dan il-qasam wara li mexxa l-istrateġija dwar ir-reżiljenza tal-ilma fil-Parlament Ewropew. Fl-istrateġija Bajjada itenni l-aċċess għall-ilma m'għandux jitqies bħala privileġġ imma dritt tal-poplu. Tenna li huwa jemmen li dan id-dritt ma jistax jibqa' biss miktub fi strateġija imma jrid jasal għand in-nies u jinħass fil-komunitajiet. Għal daqstant l-inizjattiva finanzjament mill-grupp tas Soċjalisti u Demokratiċi fl-Ewropa tista' tintuża minn kulħadd. Waqt it-tnedija fiż-Żuriq Bajjada qal li filwaqt li dritt tal-ilma u dritt ta' kulħadd, fl-istess ħin l-inizjattiva tħeġġeġ aktar nies jużaw fliexken li jistgħu jerġgħu jintużaw u bekk jitnaqqas ukoll l-użu tal-plastik ta' kuljum. U hawnhekk preċiżament qegħdin naraw kif ġewwa l-komunità taż-Żurreq, grazzi għall kunsill ukoll taż-Żurreq, strateġija Ewropea ma beqgħetx fuq il-karta imma qed tinħass fil-komunitajiet tagħna. U hawnhekk fejn insejjaħ il-kunsilli lokali oħrajn li jixtiequ jingħaqdu ma' din l-inizjattiva kull qatra tot sabiex naraw illi din l-inizjattiva tasal fil-komunitajiet tagħkom. U tista' tasal biss grazzi għal Water Services Corporation illi qed iwasslulna ilma tax-xorb illi huwa nadif u tajjeb.